Waqt il-quddisa solenni ta' jum il-miliet, Monsignor Arċisqof insista li kull min japprezza l-ħajja għandu jersaq quddiem Ġesu. B'ċans Xikluna jgħid li l-miliet qed iwassal aħbar tajba għal kull wieħed u waħda minna li l-mulej ġib bħal dawl fidlam. L-Arċisqof appella biex inħarsu lejn it-tarbija fil-maxtura li twildet f'Betlem għaliex Ġesu bambin huwa d-dawl. Il-quddisa ta' jum il-miliet segwit iċ-ċelebrazzjonijiet li saru f'diversi parroċċi fil-lejl ta' qabel, fejn diversi knejjes kienu mimlija nies illi jingħaqdu għal din il-funzjoni tradizzjonali. Waqt din il-quddisa ta' nofs il-lejl mill-Katedral tal-Imdina, l-Arċisqof għamel referenza għal dak illi qal il-profeta Iżajija meta ħabbar it-twelid tal-Mulej Ġesu u fakkar kif fil-kultura tagħna l-Maltin it-twelid ta' tarbija dejjem fissret rigal sabiħ li jġib miegħu ħafna ferħ mhux qtil. L-Arċisqof Charles Xikluna saħa li d-dawl li tkellem fuq il-profeta Iżajija għandu jibqa' jiddi fid-dlamijiet ta' żminijiet tagħna. Dan id-dawl għandu jkun ukoll id-dawl tal-kuxjenza. L-Arċisqof tenna lil mulej jixtieq li bil-kelma li taqgħat nuru rispett lil xulxin. Monsignor Arċisqof tem billi appella sabiex bħala poplu nitolbu ħalli l-mulej jkompli jkabbar il-ġens Malti u jkabbar lena fostna.